Ma nixtieqx nagħti kummenti lill-medja kienet din ir-reazzjoni xotta li tana l-Kap Eżekuttiv tal-MFSA Cuschieri wara l-iskandlu ta' Las Vegas illi faqqa fl-aħħar skandlu illi fih inkixef kif hu mar fuq vjaġġ lejn l-Istati Uniti imħallas minn negozjant Yorgen Fenech. L-allegazzjonijiet huma serjissimi u kollox jindika li f'dan il-każ kien hemm konflitt ta' interess. Cuschieri li sospenda lilu nnifsu qalilna illi kif tħabbar mill-MFSA il-bord ser jagħmel il-verifiki meħtieġa biex jiġu stabbiliti il-fatti kollha dwar il-każ. Dan fil-waqt illi fl-ebda ħin ma ċaħat l-istorja. Fil-vjaġġ imħallas minn Yorgen Fenech lejn Las Vegas kien hemm ukoll il-konsulent legali tal-MFSA Edwina Licari. Tul il-jum tal-ħadd Net News prova jkellem lil Licari bilan illi tħalli l-kummenti tagħha dwar l-aħħar aħbarijiet żvelati tul din il-ġimgħa għal aktar minn darba. Madankollu fl-ebda mument ma rrispondiet it-telefonati tagħna.